Il-ħadd fost l-ottava tal-miliet. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien ġiet il-kelma tal-Mulej lil Abram f'dera u qallu: La tibżax Abram, jiena tarka għalik. Ħlasek ikun kbir ħafna. U Abram qallu: Sidi Mulej, se tagħtini għax se nibqa' bla tfal. U l-werriet ta' dari se jkun Eliezer ta' Damasku. U Abram żied jgħid: Ara, int lili ma tajtnix nisel, u għaddej dari se jritni. U wara waslitlu l-kelma tal-Mulej u qallu: Ma jirtekx dan, imma wieħed ħireġ mill-ġewwieni tiegħek, huwa jirtek. U ħarġu barra u qallu: Ħares sewwa lejn is-smewwiet u għatt il-kwiekeb jekk għandek ħila tgħoddhom. U żied jgħidlu: Hekk qed ikun nislek. U emmen fil-Mulej u dan għaddulu b'ġustizzja. U l-Mulej żar lil Sara bħalma kien qalilha u għamel magħha dak li kien wegħda. U Sara tqalet u wildet iben lil Abraham fix-xuħitu fiż-żmien li kien qallu Alla. U Abraham semma lill-ibnu li twelidlu li kienet weliditlu Sara Iżak. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Jahwe huwa Alla tagħna, jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru l-Mulej u x'għandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu doqqulu x'għandru l-ġubiet tiegħu kollha. Jahwe huwa Alla tagħna, jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-Mulej. Ħabirku biex tarfu l-Mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu l-ħin kollu. Jahwe huwa Alla tagħna, jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li għamel, fl-eġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u lit Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe huwa Alla tagħna, jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abram, fil-weda li ħalef fil-Iżak. Jahwe huwa Alla tagħna, jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. It-tieni qari. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, kienet il-fidi li ġalet lil Abraham jobdi s-sejħa ta' Alla meta dan qallu biex imur fart li kien se jagħtih bwirt u telaq bla ma kien jaf fejn kien sejjer. Kienet ukoll il-fidi li biha Sara, mara mdaħla fiż-żmien, setet titqal għax hija għarfet li ta' kemtu kien dak li għamlilha l-wegħda. Kien għalhekk li minn bniedem wieħed li kien tista' tgħid mejjed, twildu nies bil-kotra daqs il-kwiekeb tas-sema u daqs ir-ramel ta' xatt il-baħar li ħadd ma jista' jgħoddu. Kienet il-fidi li ġalet il-Abraham joffri l-Iżak meta Alla ġarbu u kien se joffri lill-ibnu l-waħdini sewwa sew dak li kien ħalu għediet. U li Alla kien qallu minn Iżak int qed ikollok nisel. Huwa fem li Alla kellu s-seta saħansitra li qajjem mill-mewt u fis-sens ta' tixbiha ħadu ta' bil-ħaq lura mill-mewt. Il-kelma tal-Mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara li għalqilhom iż-żmien għall purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Musè, Marija u Ġuseppi ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-Mulej, kif hemm miktub fil-liġi tal-Mulej. Kull tifel li jitwielet l-ewwel jiġi konsagrat lill-Mulej. U biex joffru b'sagrifiċċju par gamim jew żewġ bċieċen kif jingħad ukoll fil-liġi tal-Mulej.
F'Ġerusalem kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u tajjeb, li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kien se jara l-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Marmela fit-tempju, imqanqal mill-Ispirtu, u xejn il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi, huwa laqgħu fuq dirajh. Bierek lill-Alla u qal: "Issa sit tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-slim skont kemmtek, għaliex għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek li jint ħejjejt għall-popli kollha, dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael." Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikhom u qal lill-ommu Marija: "Ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li jmeruh. U int ukoll, sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibiet moħbija fil-qlub ta' ħafna." Kien hemm ukoll waħda profetessa, Anna, bint Fanuel, mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fiż-żmien. Wara xbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa. Mbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju. Lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trott ħajl lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi ta' Mosè, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom ta' Nażaret u t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bl-erf u l-grazza ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej.